Il-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil għamilha ċara li hu beħsiebu jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu anke jekk fil-parlament ikun elett wieħed mit-tliet kandidati għat-tmexxija li m'għandhomx siġġu parlamentari. Għat-telliqa ta' Kap ikkontesta deputat parlamentari wieħed biss u tlieta mill-kontestanti għandhom luġieħ ta' ras li jridu jirbħu siġġu parlamentari jekk iridu li minn barra Kap tal-Partit Nazzjonalista ikunu Kap tal-Oppożizzjoni. Meta l-establishment tal-Partit Nazzjonalista kien għadu qed iħeġġeġ lill-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola biex tikkontesta kien intbagħat messaġġ ċar li Busuttil kien lest iċedi s-siġġu fil-Parlament Malti bi ftehim li hu jieħu dak li jitokkupa fil-Parlament Ewropew. Għalhekk kien ikompli l-karriera tiegħu fi Strasburgu u Brussell. Għalkemm biex kien isir hekk, kienu kun hemm bżonn li min ikun eleġibbli ma jikkontestax l-elezzjoni każwali. Iżda issa Busuttil jidher li jrid iżomm is-siġġu tiegħu fil-Parlament Malti. Jekk fimtek sew, int bissiebek tibqa' bħala deputat matul din il-leġislatura? Iva, żgur għaliex le. Jiġifieri anki jekk jirbaħ Adrian Delija jew Perici Kalaxone, deputat tal-PN għandu jċedi s-siġġu. Jiena meta nitlaq minn Kap tal-Partit Nazzjonalista, ovvjament xorta nibqa' membru parlamentari. Elix Perici Kalaxone u Adrian Delija it-tnejn qalu li għaddejjin diskussjonijiet ma' deputati li forsi jkunu lesti jċedu s-siġġu parlamentari. Għalkemm it-tnejn qalu li mhux prudenti li jikkummentaw dwar dettalji. Frank Portelli sa issa għadu ma għamel ebda dikjarazzjoni f'dan is-sens, anke għax għadu ma tkellem fl-ebda konferenza mal-ġurnalisti.